wasal biex jitlesta l-proġett ta' restawr li qed isir fuq il-Knisja Parrokjali l-Qadima tas Salvatur f'Ħallija. Dan il-proġett huwa wieħed minn numru ta' proġetti magħżula taħt l-iskema tal-Kunsill Lokali u kien ġie propost mill-Kunsill Lokali ta' Ħallija, kif spjega s-Sindku Anthony Dalli. Dan huwa proġett ieħor li l-Kunsill Lokali flimkien mal-parroċċa applikajna biex din il-Knisja li kienet l-ewwel parroċċa intuha ħajja aħjar u kollha żvilupp tajjeb fil-faċċata u madwar. Tajjeb li ngħidu li din missierijietna tħabtu biex bnewwa u aħna qegħdin nibżgħu għaliha biex ta' warajna ikomplu jgawdu wkoll. L-ewlieni ta' dan ir-restawr huwa li jippreserva u jipproteġi l-wirt patrimonjali importanti u imprezzabbli tal-lokalità, kif spjega sew Patri Joe Cilja, fejn qal li dan ir-restawr qed isir wara li sar restawr fil-Kappella tal-Madonna tal-Miraklu u l-Kappella tal-Bellija ddedikata lit-twelid tal-Madonna. Kienet inizjattiva tant tajba u l-qajnija bil-qalb, l-inizjattiva li l-Kunsill Lokali, s-Surentni Dalli s-Sindku u l-Kunsillira ħarġu bl-idea li dawn il-knejjes u l-kappelli li għandna fil-parroċċa ta' Ħallija jiġu restawrati. Fil-fatt restawrajna kemm il-kappella Knisja tal-Madonna tal-Mirakli, restawrajna l-kappella ħelwa ngħidula l-kappella tal-Bellija, id-dedikata il-twelid tal-Madonna tal-Vittorja nsibuha. U wara dik kien imiss ukoll il-Knisja li hija l-parroċċa l-qadima ta' Ħallija li għal hawnhekk hija xi ħaġa għażiża ħafna, il-Knisja tas Salvatur. Għalini għażiża u allura rajna mill-ewwel din il-proposta li tiġi restawrata. Sar xogħol intensiv ħafna u delikat fuq barra, ġifieri bdejna minn fuq mill-kopla sa jeħtaħħa u sar xogħol tajjeb ħafna għaliex biex hekk inkomplu nissalvagwardjaw dak li għandna. Dan huwa wirt patrimonju Malti u barra minn hekk jiġifieri hija għażiża għalina wkoll f'dak li għandu x'aqsam mal-fidi, għax hawnhekk hija fejn saret parroċċa ta' Ħallija. Barra minn hekk il-perit Marka Zuppardi spjega kif ir-restawr inkluda bdil ta' ġebel, tiswija, kif ukoll xogħol ġdid fuq il-kopla. Illum qegħdin hawnhekk fil-parroċċa qadima ta' Salvatur f'Ħallija sar ukoll wasal fit-tmiem xogħol estensiv ta' restawr, xogħol li inkluda l-bdil ta' ġebel partikolarment fil-partijiet baxxi jew nkella mal-gwarniċa ta' fuq, ma wkoll xogħol ta' tiswija u xogħol estensiv ieħor li sar fuq il-bejt. Il-bejt huwa tad-defun, għamilna xogħol estensiv fuq il-bejt, fuq il-kopla, sar salib ġdid fuq il-kopla wkoll biex issa il-Knisja tista' tkun ngħiduha weatherproof biex tibqa' tintuża mill-komunità tal-lokal. Il-Knisja l-Qadima tas Salvatur kienet tintuża bħala l-Knisja Parrokjali ta' Ħallija għal madwar seklu. Mill-aħħar tas-seklu 16 sal-aħħar tas-seklu 17, il-kopla ta' din il-Knisja kienet inbniet merfuqa il fuq mis-saqaf biex bekk għall-ewwel darba fl-istorja tal-arkitettura Maltija setgħu jitqiegħdu twieqi taħt il-kopla biex idawlu l-Knisja. Ix-xogħol kollu mid-dokumentazzjoni tas-sit, l-applikazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar tax-xogħlijiet tar-restawr qed isiru kollha mid-Dipartiment tar-Restawr u Preservazzjoni.